Il-presepju bdejni fl-aħħar ta' Ottubru. Bdejna naħdmu fuq u jiġifieri bil-bażi ta' taħt dejjem nibnu fuq xulxin, użajna materjal karta pesta u ġibs u recycle għax użajna ħafna kartun fih ukoll kemm jista' jkun. Xejn nippruvaw ngħinu nara l-ambjent ukoll. U ovvjament ħadilna żmien daqs xahar u nofs bi wieħed ieħor. U finalment lestejni biex igawdu it-tfal tal-mużew tan-nadur u min jogħġbu jiġi jara. Għażilna wkoll is-sistema tal-karta pesta hija sistema li sfortunatament ma tantx għadha tintuża dik is-sistema għax issa kulħadd beda juża ġablu l-installation. Fimt hija xi ħaġa antika, xi ħaġa Maltija, il-karta pesta u l-ġebel. Dawk huma żewġ affarijiet li huma kienu jagħmlu preżempju qabel, ma sfortunatament qegħdin jinqatgħu bil-mod minħabba mezzi aħfif biex tagħmel preżempju xorta jieħdu l-ħin imma sistema li qegħdin jinqatgħu bil-mod. Kif qedna kif qal l-Artist James li dan dejjem fuq xahar biex ħdimnieh. Ifimni, sa twal għamilna fuqu, ma għamilniex sija jew tnejn, dejjem overtime. Għamilnieh mill-qalb, għax xi ħaġa li aħna nemmnu li miliet mingħajr presepju. Ma tistax. Speċjalment qasam tal-mużew fejn titgħallem id-dottrina. U fl-aħħar mill-aħħar il-presepju mhuwiex għalina, imma anki għat-tfal li biex huma jieħdu pjaċir u jkunu jafu sistema ta' presepju kif isir u jkellhom presepju jekk ma jkollhomx id-dar, almenu jkellhom fil-mużew biex jaraw u jgawdu l-presepju.